Id-domanda l-elettriku f'pajjiżna li dejjem qed tikber tirrikjedi li jsir investiment kapitali fit-tisjieħ tal-infrastruttura tad-distribuzzjoni biex tkun assigurata l-provvista tal-elettriku. Dan mod speċjali kif matul dan is-sajf qed jiġi rreġistrat konsum rekord ta' elettriku. Fid-dawl ta' dan, Crew ta' One News segwa wħud mix-xogħlijiet li qegħdin isiru biex l-infrastruttura tal-Ene Malta tlaħħaq mad-domanda tad-dawl. B'hekk, in-netwerk kollu ta' pajjiżna ikun kapaċi mhux biss jilħaq id-domanda, iżda jkollu sistemi awtomatiċi li jgħinu f'każijiet ta' ħsara. Dwar dawn ix-xogħlijiet tkellimna mal-Inġinier Bernard Farrugia li huwa responsabbli mill-maniġġar ta' proġetti diviżjonali u spjegalna kif dan kollu qed isir b'investiment li laħħaq id-9 miljun euro fuq medda ta' 6 snin. Bħalissa l-Ene Malta għaddejja minn proġett ta' rinforzar tan-netwerk ta' 15 miljun kull sena għal 6 snin li ġejjin. Jiġifieri qed ninvestu fuq 9 miljun biex nagħmlu t-tisħiħ ta' dan in-netwerk. Ix-xogħlijiet jinkludu tibdil ta' wires imwaħla mal-faċċati li jkunu ta' voltaġġi żgħar sa trinek taħt l-art u xogħlijiet fid-diversi siti tal-Ene Malta bħal substations u ċentri tad-distribuzzjoni li hawn inferxin madwar il-pajjiż. Fost l-oħrajn bħal-qormi assistejna għal tibdil fil-wires minn dawk magħrufa bħala single phase għal oħrajn 3 phase. Fil-waqt li ftaqali rajna xogħlijiet marbuta ma' preparazzjoni fuq substation moderna u fl-imrieħel kien għaddej xogħol fuq transformer. L-Inġinier Farrugia innota magħna l-importanza ta' dan l-investiment infrastrutturali e kif inkella iġib miegħu diversi sfidi. Sfidi jkollok jekk it-tisħiħ ma jsirx, il-problema hi li l-iżvilupp ikompli jikber u d-domanda tal-elettriku ma tkunx qed tlaħħaq mal-iżvilupp u lanqas in-netwerk li jkollna fl-irħula ma jkun qiegħed ilaħħaq allura bil-forsi trid tiżid u tiddejjem tkabbar u tibdel l-antik ukoll. Minkejja li dan ix-xogħol jaf joħloq inkonvenjent fejn ikun qed isir, huwa essenzjali li dan isir biex is-sistemi jibqgħu jassiguraw provvista adegwata ta' elettriku. Għaldaqstant l-Ene Malta tieħu ħsieb tinnotifika lil dawk li jkunu se jiġu affettwati b'tuħ skedat ta' dawl li jipprevjeni ħsara akbar fil-futur. Meta ikun ħajinqata' d-dawl, pereżempju, meta s-sezzjonijiet tal-manutenzjoni jkunu jagħmlu ċerta manutenzjoni, ninformaw il-pubbliku 24 sija ġieli anke 48 sija minn qabel b'SMS. B'hekk wieħed ikun ippreparat sabiex ikun jista' jaġġusta għal manutenzjoni li tkun qed issir fl-akwati. Barra xogħlijiet ta' manutenzjoni, l-modernizzar tal-apparat huwa kruċjali biex naqqas il-ħinijiet ta' tuħ ta' dawl f'każijiet ta' ħsarat mhux previsti. Fil-fatt dik kienet deċiżjoni li ħadna ftit snin ilu illi l-equipment il-ġdid tal-Ene Malta li qed nixtru qed jiġi diġà armat b'sistemi ta' automation ngħidula jew remote switching illi tagħti l-faċilità illi ma jkollokx l-operatur ġifieri l-inġinieru t-tekniku fuq il-post ġo substation biex jagħmel operazzjoni fuq l-switchgear. Minflok is-sistemi jitranġaw u jinqelbu mill-Uffiċini Ġenerali tal-Ene Malta u fi ftit tal-ħin terġa' tibda tingħata l-provvista tal-elettriku mingħajr dewmien.